Fis-7 ta' Marzu ħareġ l-ewwel każ ta' COVID-19 f'pajjiżna. Sal-lum saru total ta' 51,677 test li minnhom ħarġu 558 pożittivi. Fl-aħħar 24 siegħa ħarġu 5 persuni oħra li għandhom il-coronavirus. Fost dawn il-każi ġodda hemm anzjan ta' 97 sena li nsab rikoverat fl-isptar Kering Grek kif ukoll żewġ healthcare workers. Uħud mill-każijiet ma kellhom ebda sintomi. Il-każi attivi f'Malta u Għawdex issa telgħu għal 96. Fil-bulletin mediku tagħha il-professur Charmaine Gauci, Superintendent tas-Saħħa Pubblika, ħabbret li bħalissa hemm 287 healthcare worker fi kwarantina. Il-professur Gauci ħabbret li fl-aħħar 24 siegħa fiequ żewġ persuni bit-total ta' dawk infejqa issa telgħu għal 456. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika sarula numru ta' domandi rigward dikjarazzjonijiet li għamel il-Prim Ministru fuq l-istazzjon Laburista l-ħadd filgħodu. Fost l-oħrajn, il-ħadd Robert Abela ħabbar li l-isptar prefabricated li kien pjanat li jinbena issa mhux se jsir. Il-pożizzjoni tagħna dejjem tibqa' li inti importanti li jkollok is-sodot u l-apparat li huwa available. Il-ħadd il-Prim Ministru qal li l-mewġ jinsab biss fil-baħar u tax jifhem li ma teżistix il-famuża second wave tal-coronavirus. Għalhekk staqsejna dwar it-tieni mewġa ta' din il-pandemija. Ħafna nies qegħdin isemmu wkoll is-second wave tajjeb li din hemm pajjiżi li diġà qegħdin jarawha, però fis-sitwazzjoni ta' Malta aħna rridu naraw dawn in-numri kif ħajibqgħu sejrin biex aħna nkunu nistgħu naraw x'inhija s-sitwazzjoni ta' kif qiegħda proprju tinfirex din il-marda hawn Malta. Staqsejna wkoll dwar il-fatt li ħaddiema taċ-ċivil qed ikunu msejħa jirritornaw għax-xogħol minflok jaħdmu bit-teleworking. Hawn il-professur Gauci qalet li min ħaddem għandu jmexxi bl-eżempju mingħajr ma kommentit ruħha dwar is-sitwazzjoni tal-ħaddiema tal-Gvern u dawk li jaħdmu fl-awtoritajiet governattivi. Intant dwar il-kampanja tal-awtoritajiet tas-saħħa Stay Home, Stay Safe u jekk din għadix fis-seħħ, il-professur Gauci wieġbet hekk. Il-messaġġ tagħna jibqa' dejjem ċar li inti trid tevita li jkollok kuntatti ma' nies oħrajn li huma jista' jkollhom il-virus. Allura, is-social distancing bħala kunċett dejjem għandu jibqa' hemmhekk u wkoll nappellaw lin-nies li dejjem iżommuh anke mezzi ta' mitigazzjoni u anke ta' prevenzjoni. Kien Kutajar, Net News.